Għadd ta' skejjel illi jalmu l-Ingliż diġà bdew jalqu jkeċċu l-impjegati tagħhom. Nasaħqitu l-Federazzjoni tal-Organizzazzjonijiet illi jalmu l-Ingliż f'Malta fejn saħqet illi l-miżuri mħabbra mill-Gvern din il-ġimgħa ftit ser jgħinu sabiex jitħarsu l-impjiegi. Studju kummissjonat lil Deloitte minn din il-Federazzjoni wera illi fl-ewwel ġimgħa ta' Marzu dan is-settur kien diġà qed iħoss l-effett tal-kriżi tal-COVID-19 fejn fil-5 ta' Marzu mal-4,000 student ikkanċellaw il-korsijiet tagħhom u sa 16 ta' Marzu kkanċellaw xejn inqas minn 20,000 student ieħor. Feltham spjegat illi l-impatt finanzjarju ta' dawn il-kanċellamenti mistenni jwassal għal telf ta' 8.8 miljuni tal-euro għall-industrija fil-waqt illi it-telf finanzjarju għall-ekonomija huwa stmat illi ser ilaħħaq għal 24 miljun euro. Il-Federazzjoni qalet illi l-inkwiet ewlieni tagħha jibqa' l-impjegati u l-iskejjel illi huma l-pilastri tas-suċċess ta' dan is-settur. Settur illi dejjem wassal kontribut importanti lill-industrija tat-turiżmu u l-ekonomija ġenerali. Ta' fil-waqt li appellat ukoll il-banek sabiex juru iżjed rispons speċjalment fid-dawl tal-fatt li l-miżuri tal-Gvern mhumiex uffiċjali u għat ma kien hemm l-ebda struzzjoni jew avviż legali lil banek dwar kif dawn il-miżuri għandhom ikunu applikati.